Il-Kunsill Ġenerali Straordinarju tal-Partit Nazzjonalista kien iddominat minn dikjarazzjonijiet surreali mill-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Ewlenija fosthom kienet dik li l-Partit Nazzjonalista huwa veru il-Partit tal-ħaddiem. Saħaq dan id-Deputat Nazzjonalista Markenni Sammut waqt li semma li l-Partit Nazzjonalista biddel l-ekonomija għall-aħjar fosthom fi żmien Gonzi PN. Min aħna l-veru partit tal-ħaddiema. Aħna il-partit li kellu il-kuraġġ ibiddel l-ekonomija. Aħna il-partit tal-ġid komuni, tal-ġid kollettiv. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Periċi-Kalaxxon tkellem dwar kif fost oħrajn in-negozji f'pajjiżna fl-aħħar ta' Ġunju se jkunu qed jippreżentaw id-dokumenti tat-taxxa tagħhom għall-awditjar. Waqt li qal dan bosta li kienu qed jisimgħu id-diskors deru jħokku rashom bl-iskumdità kif dak li qal Periċi-Kalaxxon huwa totalment bil-maqlub ta' dak li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Dan kif qatt ma ppreżentaw il-kontijiet finanzjarji tagħhom awditjati kemm ilu kap Bernard Grech. In-negozji żgħar, medju, kbar issa fl-aħħar tax-xahar bejn issa u Lulju ħajjippreżentaw ir-rendikont tat-taxxa tagħhom. Sa dan it-tant it-tielet dikjarazzjoni surreali tal-Kunsill ġiet mingħand is-Segretarju Ġenerali tal-PN, Charles Bonello, kif qal li l-Partit Laburista jinsab f'kaos kbir. Għal dal-kaos li jinsab fih Gvern Laburista. Charles Bonello ftaħar ukoll bil-ħidma tal-Partit Nazzjonalista permezz ta' deputati bħal Karol Aquilina li f'dawn l-aħħar 5 snin iddominaw blajjat u storbju fil-Parlament u saħansitra b'diżrispett kbir lejn l-Speaker Angelo Farrugia. Dan flimkien mal-protesti bil-borom anke barra l-istess Parlament mimlijin diskorsi mġiba ta' odju u mibeda. Saret ukoll ħidma fil-Parlament u barra l-Parlament.